Lodwa it-tajba u merħba bikom tal-li naqattu magħna għal dina sessjoni fejn ħantellaw il-polozz tal-Każijiet Serji illum il-ġimgħa 9 ta' April u l-ħin bħalissa huwa 9:30 ta' filgħodu. Kif intom ġejtu informati, illum għandna dawn il-polozz, issa fid-9:30 qegħdin nibdew il-polozz tal-ewwel Kriterju, fl-10:30 ntellaw il-polozz ta' tielet Kriterju. Natikom merħba mill-studios tal-Wi Media, nirringrazzja l-tim tagħna tal-Uffiċċju tat-Dħul li prepara dan il-karti kollha neċessarji sabiex ntellaw dawn il-polos, nirringrazzja wkoll in-nutar li wkoll jinsab magħna u l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni li jissapporti għana mill-Kurja tal-Arċisqof. Nibdew din il-laqgħa tagħna billi nagħmlu talba ċkejkna, wara nagħmel introduzzjoni ċkejkna u nibdew bit-tluħ tal-polozz. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Din il-ġimgħa qegħdin fil-ġimgħa tal-Għid il-Kbir fejn niftakru fil-qawmien ta' Ġesu Kristu u fil-Vanġeli ta' din il-ġimgħa naraw li l-Ġesu jidher lill-Apostli. F'dawn l-okkażjonijiet l-Apostli bdew jifhmu dak li kien qalilhom minn qabel li kellu jmut u jqum. U anke t-tagħlim ieħor kollu li kien huwa qalilhom. Femmuh ħafna iktar, imtlew iktar bl-entużjażmu u eventwalment meta ġie l-Ispiritu Santu fuqhom huma bdew jippritkaw ixandru dina l-aħbar it-tajba lil kulħadd. Aħna ninsabu xurtjati u fortunati li bħala poplu konna wieħed mill-ewwel popli li rċieva dina l-aħbar it-tajba. Nitolbu l-mulej sabiex aħna nibqgħu nożdu dina t-teżor li aħna għandna u nikbru fil-fidi li rċevejna mingħand missirijietna. Nitolbu l-mulej kif għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif fis-sema jgħida fl-ard, ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħanix tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ġesu, Giuseppi, Marija itolbu għalina fis-sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, dalodu ħantellaw dawn il-polozz tal-Każijiet Serji, kif informajnikom f'dan il-każ, f'dawn il-polozz, aħna ma nxandrux l-isem ta' min huwa mniżżel, però huwa identifikat permezz tal-application number, dak in-numru li intom applikajtu bih, dan isir minħabba is-sensittività ta' dawn il-każijiet sewwa b'rispett lejn kulħadd u anke b'rispett lejn il-liġi dwar id-data protection. Però barra li tilgħu il-polozz illum u tarawhom issa direttament, dan il-video jibqa' available fuq il-website tal-Knisja u anke intellaw il-lista bir-riżultati tal-Polza tal-lum. Nittamaw li sada ikunu ġa telgħu dawn ir-riżultati wkoll tkunu tistgħu tarawhom bil-miktub ukoll. Il-proċess wara li tilgħu il-polozz tal-lum ikompli billi aħna inċemplu lil kull min imissu wieħed wara l-ieħor u nofrulu l-iskejjel li jkollhom postijiet li offrewna l-postijiet għal dawn il-każijiet u dak li jkun jażel minnhom. Ovvjament, min jiġi fuq quddiem ikun jista' jażel mill-iskejjel kollha, hekk kif xi skola timtela min ikun imissu ma jkunx jista' jażel mill-iskola ovvjament li tkun diġà imtliet imma jażel mill-iskejjel li jkun baqa'. Dan huwa proċess li aħna nagħmluh permezz tat-telefon u mbagħad anke nikkonfermawh permezz ta' email tajjeb. Proċess li jieħu ftit ta' żmien għaliex aħna f'dan iż-żmien l-istess żmien nkunu qegħdin intellaw polozz oħra u anke nkunu qegħdin nistennew it-tweġibiet, ir-risposta ta' kull familja tajjeb. Meta nċemplu xi ħadd mhux kulħadd jagħtik ir-risposta b'mod immedjat. Kultant nifhmuha wkoll ikun hemm bżonn li l-ġenituri jitkellmu bejniethom, jitkellmu forsi anke mat-tifel jew mat-tifla u dan jieħu forsi ġurnata tnejn sakemm jagħtu r-risposta. Għalhekk irridu lkoll kemm aħna nieħdu ftit paċenzja b'xulxin u nistennew sakemm aħna nċemplulkom. Ibqgħu ċerti però li nsegwu r-riżultat tal-polza li se ntellaw illum. Il-polozz ukoll u anke dħul huwa maqsum fi kategoriji. Il-kategoriji huma skont il-support li t-tfal għandhom. Għandna tfal li għandhom support one-to-one, għandna tfal oħra li għandhom support
Shared għandna tfal oħra li għandhom support limitat għal ftit lezzjonijiet jew ftit sigħat fil-ġimgħa, u mbagħad għandna wkoll il-każijiet serji. Tajjeb dawn huma l-4 kategoriji li għandna u għalhekk ħantellaw 4 polot ma fil-ewwel wieħed m'għandniex. U għalhekk se ntellaw dawn il-polots waħda wara l-oħra. U mbagħad jissejħu wieħed minn kull grupp tajjeb, apparti tal-każijiet serji li tal-każijiet soċjali li huma kategorija għalihom u kif ġiġa pubblikajna fir-regolamenti hemm il-postijiet riservati għalihom partikolarment dawk li għandhom bis-support għandna wkoll il-listi tagħhom. Għalkemm għandna wkoll dis-sena samna wkoll skont kemm għandna postijiet f'kull skola. Mela, se nibdew l-ewwel polza li se nagħmlu hija għal dħul fil-Form 1 tas-subien. Tajjeb, wara se nagħmlu dik tal-Form 1 tal-bniet, wara għandna tal-ewwel sena primarja tal-bniet u wara tal-Kinder 2 tal-bniet. Għalhekk issa nibdew billi nistieden sabiex tinfetaħ il-polza diġà qiegħda fl-urna. Għandna l-ewwel grupp li għandu ma ta' żewġ titfal li għandhom support 1-to-1 u ma' żewġ subien għadħul fil-Form 1. Ħattellaw il-polza bejnietom bejn tnejn u naraw min se jiġi l-ewwel u min se jiġi t-tieni. Yes. Ekku ftit suspans imma waslet l-ewwel waħda wkoll u hija tan-number 453. 453. U dan huwa xi ħadd li għandu is-support 1-to-1. 453. It-tieni wieħed huwa n-number 418. 418. 418. 418, 418. Dan ukoll għandu support 1-to-1. Issa se ngħaddu għat-tieni polza dejjem madħul fil-Form 1 bejn is-subien u hawnhekk għandna 14 l-applikant. Dawn it-tfal huma kollha tfal li ġejjin minn skola bla kontinwità, ġifieri aħna għandna skejjel tal-primarja li huma prattikament l-iskejjel ta' St. Francis, Bormla, l-Imsida u Birkirkara u għandna l-iskola ta' Teresa Nuzzo li m'għandhom skola sekondarja u tfal tagħhom ikomplu fil-Form 1 fi skola oħra tal-Knisja. Issa għandna 14 il-tifel f'dan il-grupp ta' tfal li għandhom is-support ta' shared LSC. U l-ewwel wieħed fosthom huwa number 1948. 1948. 1948. 1948. Bat għandna t-tieni wieħed il-420. 420. 420. Wara għandna il-numru 466. 466. 466. Wara għandna n-numru 422. 422. 422. Bat għandna il-grupp 40, l-applikant numru 406. 406. 406. Wara għandna l-applikant 445. 445. 445. Dawk naħseb kienu jgħod baqanna. Yes. Imisna issa l-applikant li għandu n-numru 438. 438. 438. 438. Issa jmiss li n-numru
424, dak li għandu n-numru 424. Mbagħad għandna dak li għandu n-numru 442, 442, 442. Wara għandna dak li għandu n-numru 426, 426, 426. Issa għandna dak li għandu n-numru 410, 410, 410, 410. Wara għandna dak li għandu n-numru 1884, 1884, 1884. Issa imiss dak li għandu n-numru 460, 460, 460. U l-aħħar applikant li għandna f'dan il-grupp huwa dak li għandu l-applikazzjoni numru 459, 459, 459. Yes. Mela, issa ħanerġa' naqra r-riżultat ta' dawn iż-żewġ gruppi li kellna. L-ewwel grupp kien ta' dawk li għandhom is-support full-time one-to-one u għandna żewġ applikanti. Nitlob ir-reġija tiffoka daqsxejn fuq il-screen, fuq il-lista. U din hija l-ewwel wieħed ġie il-453, 453, 453, u t-tieni wieħed huwa dak li ġie li għandu n-numru 418, 418. Dak kien il-grupp ta' żewġ applikanti li għandhom is-support one-to-one. Issa dawk li għandhom shared support u għandna 14. Se nerġa' naqrom flimkien wieħed wara l-ieħor. L-ewwel wieħed li ġie f'dan il-grupp għandna lil 1948, mbagħad għandna lil 420, mbagħad għandna lil 466, mbagħad għandna il 422, mbagħad għandna lil 406, wara għandna lil 445, mbagħad fis-seba' post għandna lil 438, fit-8 post għandna lil 424, fid-9 post għandna lil 442, fl-10 post għandna lil 426, fil-11 post għandna lil 410, fit-12 post għandna lil 1884, fit-13 post għandna lil 460, u fl-14 post għandna lil 459. Dak kien it-tieni grupp li huma li għandhom is-support shared. Issa ngħaddu għat-tielet grupp li huwa magħmul minn żewġ applikanti biss, nistgħu ndawru lurna u niftħuhom, li għandhom is-support għal ftit sigħat jew ftit lezzjonijiet fil-ġimgħa. Kull manna f'dan il-grupp huwa ta' 2 u ħannaraw minn li ħajġi l-ewwel fosthom. L-ewwel wieħed huwa dak li għandu n-number 452. 452. U it-tieni post huwa dak li għandu l-applikazzjoni numru 2099. 2099. Dak kien it-tieni grupp, it-tielet grupp, skużawni, li għandna żewġ applikanti dawn li għandhom is-support għal ftit sigħat fil-ġimgħa. Mbagħad għandna wkoll grupp ieħor tal-każijiet soċjali li kull ma għandna applikazzjoni waħda li huwa tan-numru 1959. 1959. Hawnhekk f'dan il-każ ma nistax intellaw Polza għax kull ma għandna applikazzjoni waħda, però qed ninfurmawkom biha wkoll. Issa nerġa' naqra min kienu dawk it-tnejn li kienu għandhom is-support għal ftit sigħat fil-ġimgħa. L-ewwel f'dan il-grupp ġie il-452 u fit-tieni post ġie il-2099. Tajjeb, dan kien il-grupp ta' li għandhom ftit support fil-ġimgħa.
Issa ekka laqna il-polots tal-ewwel grupp ta' tfal li ġej minn skejjel bla kontinwità tas-subien għadħul fl-ewwel sena sekondarja. Issa ngħaddu għal Polza ċkejkna oħra tal-bniet għadħul fil-Form 1 ukoll għall-ewwel sena sekondarja u għandna żewġ kandidati li għandhom il-support għal ftit sigħat li għandhom shared support, skużawni, għandhom ftit sigħat shared support. L-ewwel waħda huwa dik li għandha n-numru 473, 473. U fit-tieni post għandna l-applikazzjoni ta' dik li għandha n-numru 1870. Dawk huma żewġ applikanti li għandna bix-shared support għadħul fl-ewwel sena sekondarja għall-bniet u bagħad għandna applikazzjoni oħra ta' tifla li għandha s-support għal ftit sigħat fil-ġimgħa u kull ma għandna applikazzjoni waħda li għandha n-numru 2501. Dawn huma mela l-applikazzjonijiet li kellna għadħul tal-bniet fl-ewwel sena sekondarja. Se nerġa' nirrepeti dawk li għandhom shared support fl-ewwel post hija dik li għandha n-numru 473 u fit-tieni post dik li għandha n-numru 1870. Sewa dak spiċċajna dawn il-polots għadħul fl-ewwel sena sekondarja tal-bniet u issa ngħaddu għal polots ta' tfal ukoll minn skejjel ta' bla kontinwità li huma l-iskejjel ta' St. Angela u li għandhom is-support l-ewwel għandna l-grupp ta' dawk li huma għandhom is-support full-time one-to-one, dawk li għandhom is-support shared, dawk li għandhom is-support particular lessons u mbagħad dawk li għandhom li għadhom fil-proċess li jkollhom is-support. Nieħduhom grupp u nibdew b'dawk li għandhom is-support one-to-one. L-ewwel wieħed li tela minn dawn il-grupp huwa dak li għandu n-numru 402. 402. Fit-tieni post issa għandna dak li għandu n-numru 411. 411. Fit-tielet post għandna dak li għandu n-numru 415. 415. Dawk kienu tliet applikazzjonijiet li għandna ta' tfal li għandhom is-support full-time one-to-one, naraw it-tfal ta' subien li għandhom dan is-support għadħul fl-ewwel sena primarja. Tajjeb, issa wara li rajna dan ir-riżultat għaw din il-polza, għandna grupp ieħor ta' dawk li għandhom is-support shared u f'dan il-grupp għandna żewġ applikazzjonijiet. L-ewwel wieħed f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru 463. 463. U t-tieni wieħed li għandna f'dan il-grupp huwa dak li għandu n-numru 403. 403. Dak kien ukoll it-tieni grupp mela ta' tfal għadħul subien fl-ewwel sena primarja u bagħad għandna tifel li għandu ftit sigħat ta' support fil-ġimgħa. Għandna wieħed biss minn dan il-grupp u li huwa dak li għandu n-numru 423. 423. Tajjeb. U mbagħad għandna wkoll tifel li għadu fil-proċess ta' statementing u hekk għandna wieħed li huwa l-461. Il-461. Ekku dawn huma l-gruppi li kellna u ħanerġa' naqra nagħmel reżukont malaj tal-polots li tellajna. L-ewwel grupp kien ta' dawk li għandhom is-support full-time one-to-one. Fl-ewwel post ġie dak li għandu n-numru 402. Fit-tieni post għandna dak li ġab il-riżultat 411.
Fit-tielet post għandna dak li għandu n-numru 415. Dawn huma t-tfal li għandhom is-support full-time one-to-one u huma tfal għadħul fl-ewwel sena primarja. Bat għandna l-grupp ta' dawk li għandhom shared support, għandna 2 f'dan il-grupp. L-ewwel wieħed huwa dak li għandu n-numru 463 u wara fit-tieni post għandna dak li għandu n-numru 403. U dawn huma l-grupp mela ta' dawk li għandhom shared support. Wara għandna dawk li għandhom ftit support, partikular ftit sigħat fil-ġimgħa u għandna wieħed u dak li għandu n-numru 423 u fl-aħħar għandna dak li għadu fil-proċess biex jitlob biex ikollu support u għandna huwa l-461. Tajjeb, ekku. U hekk spiċċajna dawn il-polots għadħul fl-ewwel sena primarja tajjeb tas-subien u issa ngħaddu għall-bniet kull ma għandna hawnhekk applikazzjoni waħda ta' tifla li għandha support one-to-one. Din it-tifla għandha n-numru 414, tajjeb, 414. Ekku, ġifieri kull ma għandna f'dan il-grupp ta' għadħul fl-ewwel sena primarja tal-bniet, kull ma għandna din it-tifla. Nifmu għaliex jiġri dan, forsi dak li kun jgħid kif jista' jkun hemm il-bniet u s-subien. Hemm żewġ raġunijiet prinċipali, waħda hija li aħna ħafna skejjel tal-bniet jiftħu fit-tieni sena primarja, fit-tieni sena kindergarten, skużawni, fit-tieni sena kindergarten, u allura ħafna mill-bniet ikunu ġiġa sabu posthom f'dik is-sena. Ħafna wkoll ħafna mid-diffikultajiet ukoll jolqtu iktar ħafna lis-subien milli lill-bniet tajjeb. Dawn huma żewġ raġunijiet prinċipali għal din is-sitwazzjoni. Issa għandna l-aħħar informazzjoni pjuttost ukoll, għandna applikazzjoni waħda ta' impjegat li jaħdem mal-iskejjel tal-Knisja ma jistax li t-tifla tiegħu tidħol fl-istess skola fejn jaħdem hu, għandna applikazzjoni waħda u din hija il-427. Dan huwa għadħul fit-tieni sena kindergarten sewwa u din wkoll tieħu posta f'dan il-mod u m'għandix oħrajn li magħha wkoll li qed japplikaw. Hekk spiċċajna dawn il-polots tal-Każijiet Serji għadħul fil-Form 1, fil-Year 1 u anke fil-Kinder 2. Tajjeb, dawn huma prinċipalment kellna tfal minn skejjel ta' skola bla kontinwità, kollha kemm huma apparti dak tal-tieni sena kindergarten fejn kellna tifla waħda li ġenitur tagħha jaħdem fi skola tal-Knisja. M'għandi xejn iktar x'nagħmel li nagħlqu din it-trasmissjoni, nirringrazzja għal dawk kollha li ħadu sehem, nirringrazzja lilkom li segwejtuna, nitolbukom biex tibqgħu issegwuna issa permezz tat-telefons u tal-emails u nawguralkom minn qalbi futur għal ulidkom. Nirringrazzjakom.